3 ta' Ġunju, San Carlo Lwanga u sħabu martri ħadu l-martirju għal-ħabta tas-sena 1886. Fl-1879 il-White Fathers kellhom permess mis-Sultan Mtesa tal-Uganda biex jippritkaw l-Evanġelju f'pajjiżu u f'qasir żmien beda jkollhom suċċess żmielu. Imma Mwanga, is-Sultan li laħaq wara Mtesa, għajjem persekuzzjoni qalila kontra l-Kattoliċi li bdiet meta uriet li il-paġġi tiegħu joqogħdu għax-xewqat żinja tiegħu u Carlo Lwanga li kien il-kap tagħhom ma ħallihomx u waqaf bisħieħ is-Sultan. Is-Sultan sejħilhom il-koll qudiemu u insista magħhom biex ma jibqgħux insara. Iżda huma weġbuh li kienu se jibqgħu insara sal-mewt. Meta s-Sultan semagħhom jgħidu hekk, brabja kbira fuqu għajjat mela għatuhom il-mewt. Carlo kien l-ewwel wieħed fost 22 li ġie imgeżwer f'tapiti tal-qasab u moti n-nar fil-belt ta' Namoygongo. 12 oħra ġew maqtula maħruqa jew brashom maqtuwa aktar tard f'dik l-istess ġurnata, nhar il-festa tat-tluħ il-mulej fis-sema, 3 ta' Ġunju tas-sena 1886. L-oħrajn ġew maqtula fi ġranet oħra. Il-biċċa l-kbira minn dawn il-martri kienu żgħażagħ bejn it-13 u 30 sena, imqabdin fil-qorti tas-Sultan Mwanga. Wieħed minnhom, San Kizito ta' 13 sena, kien l-iżgħar martri minħabba l-kastità. Dan fi triq dwar premju għamel kuraġġ lil wieħed minn sħabu li kien qiegħed jibki li aktar tard ġie meħlus b'dan il-kliem: Ejt it-talba tal-missierna u mut ta' raġel. Sa sena wara, in-numru ta' Kattoliċi fl-Uganda kien kiber b'mod straordinarju u llum ilaħħaq kważi nofs il-popolazzjoni kollha. Meta fis-6 ta' Ġunju tas-sena 1920 dawn il-martri tal-Uganda ġew ibbeatifikati mill-Papa Benedittu XV, preżenti għaċ-ċerimonja kien hemm 3 irġiel li 40 sena qabel meta kienu tfal raw il-martirju ta' dawn il-qaddisin isir quddiem għajnejhom. Fit-18 ta' Ottubru tas-sena 1964 il-Papa Pawlu VI ikkanonizzhom. San Carlo Lwanga u l-qaddis protettur taż-żgħażagħ u tal-azzjoni Kattolika f'ħafna mill-pajjiżi tal-Afrika tropikali. Meta fl-1969 il-Papa VI żar l-Uganda biex jikkonsagra knisja iddedikata lil dawn il-qaddisin martri, qal lil 22 sażuħ li kien qed jagħmel li tkun nisrani hija ħaġa sabiħa ħafna, imma mhux dejjem hija ħaġa ħafifa. Qari mill-omelija tal-Papa San Pawlu VI fil-kanonizzazzjoni tal-martri tal-Uganda bit-titlu Il-Glorja tal-Martri is-Sinjal tat-Twelid ġdid. Dawn il-martri Afrikani iżidu paġna oħra fil-lista tar-rebbieħa, jiġifieri fil-Martiroloġiju, paġna li fiha hemm miktuba ġrajiet ta' niket li ma bħalu iżda wkoll glorjużi, paġna li tassew jixraqilha tiżdied mar-rakkonti tal-Afrika ta' żmien ilu. Aħna bnedmin ta' fidi ċkejkna konna naħsbu li qatt iżjed ma kienu se jirrepetu ruhom dawk ir-rakkonti, għax min qatt seta' jiġi f'rasu biex inġibu eżempju li mal-ġrajiet li għanqlulek qalbek li minnhom għaddew il-martri ta' Silla, il-martri ta' Kartaġni, il-martri tal-ġema il-bajda ta' Uttika, imsemmijin minn Sant Wistin u Prudenzju, il-martri tal-Eġittu li San Ġwan Grisostmu kiteb tifħir kbir fuqhom, il-martri tal-persekuzzjoni tal-Vandali, min qatt ħaseb nerġa' ngħid li ma dawn il-ġrajiet kienu se jiżdiedu oħrajn fi żmienna, ġrajiet xejn inqas ta' qawwa, xejn inqas ta' glorja.
Min qatt seta' jobsor li mal-martri u l-konfessuri l-kbar tal-Afrika magħrufin ħafna fl-istorja kellna nżidu wkoll lil Karlu Lwanga. Ismijiet hekk eżies għalina u lill-20 l-oħra sħabhom. U jixraq li nsemmu wkoll lil dawk il-membri tal-Istituti Reliġjużi Anglikani li ħadu l-mewt għall-isem ta' Kristu. Dawn il-martri Afrikani bdew żminijiet ġodda tas-sew għax il-ħsieb tagħna ma jaqafx fuq il-persekuzzjonijiet u t-taħbit kontra r-reliġjon, imma fuq it-tiġdid tal-ħajja nisranija u ċivili. L-Afrika imsoqqija bid-demm ta' dawn il-martri, l-ewwel martri li ħadu l-mewt fi żminijiet ġodda tagħna u jalla jkunu l-aħħar li joffrew sagrifiċċju hekk kbir u hekk għażiż. Din l-Afrika qiegħda titwieled mill-ġdid, ħielsa u rajja f'idejha. Dak l-emil li jeqret il-ħajja tal-martri huwa ikraħ ta' bilħaq, imma għandu tifsira kbira għax iġalna naraw li hemm biżżejjed raġunijiet ċari biex dan il-poplu ġdid jirċievu formazzjoni skont pjan morali u jissaħħaħ bidrawwiet ġodda spiritwali biex jgħaddihom lill-uliedu, ħalli bekk titfisser qisu b'mod simboliku u titmexxa l quddiem il-mogħdija minn stat għal ieħor, jiġifieri mill-istat ta' ħajja sempliċi u bla tagħlim li fih ma kienu x'nieqsa xi valuri umani mill-aħjar, iżda li kien stat imniġġes u dgħajjef u qisu l-sir tiegħu innifsu għall-istat ċivilizzat li minnu wieħed jistenna sinjali ogħla tal-mentalità tal-bniedem u kundizzjonijiet aħjar tal-ħajja soċjali. Kliem Sant Wistin, aħseb, il-martri kienu immanettjati, mitfuqajn il-ħabs, imsawtin, ifraġellati, maħqurin, imqattajn, maqtulin u baqgħu jikbru fil-att. Talba mill-liturġija tas-Sijat. O Alla, Int għamilt mid-demm tal-martri żerrija tal-insara. Fit-tieba tiegħek għatina li jkun hemm dejjem kotra kbira ta' frott fil-Knisja li l-għalqa qaddisa tiegħek imsoqqija bid-demm ta' San Karlu Lwanga u sħabu. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.